Id-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment ta' pajjiżna komplettixxa l-ipokrezija tal-esponenti nazzjonalisti, partikolarment dawk meqjusin estremisti. Waqt li għal snin twal ħadmu qatih biex ħamġu isem Malta u ferħu meta nhar it-tlieta ingħatat is-sentenza kontra pajjiżna u fatt magħruf kif qatt ta' persuni qrib l-istess partit, inkluż uffiċjali jew ex uffiċjali, iggwadanjaw flus kbar minn din l-istess skema. Edward De Bono, l-avukat tal-kap tal-Oppożizzjoni, issimbolizza tali ipokrezija f'kummenti li kiteb fuq il-medja soċjali fl-aħħar jiem, waqt li bħal oħrajn mill-establishment ħagost jattakka l-iskema ma ddejjaqx laqqas jammetti li approfittaw irwieħhom biex jikunu jistgħu iddaħlu bagatella minna kemm ilha fis-seħħ fl-aħħar 10 snin. Wara li timbra il-programm ta' ċittadinanza bħala ħażin għall-aħħar, Dr. De Bono wieġeb barrokanza tipika lil Dr. Anna Mallija li ħadd m'għandu jippretendi li m'hemmlux użu minnu la darba disponibbli avvoli attakkawh. Ta' min jinnota li waqt li l-iskema kienet utli għal pajjiż li minna ddaħħal mal-1.4 biljun euro biex iffinanzja fost l-aktar kawżi ġusti bħal pagi tal-ħaddiema li xogħolhom kellhom jitwaffqu waqt il-pandemija u l-proġett ta' Purtejn Kers f'Londra, aġenti lokali fosthom l-esponenti magħrufa nazzjonalisti jirċievu eluf kbar ta' euro bħala kummissjoni għal kull applikant eliġibbli. Nhar it-tlieta stess fil-Parlament, id-deputat Mark Anthony Samut sansitra qabbel lil dawn l-istess aġenti ma' traffikanti ta' droga. Il-gvern jekk tasar li qed jgħidilna ma fija xejn li titraffika droga, basta li tagħmel tonfqu għal ġid. Ma fija xejn li titraffika n-nies, basta li tagħmel tonfqu tajjeb. One News jista' jiżvela li tali kumment estremista wkoll wassal arrabja kbira interna. Min-naħa l-oħra, id-deputat nazzjonalista Elix Borg iddikjara pubblikament li ma tistax tiġħad li l-programm taċ-ċittadinanza Malti għamel ġid u dan għandu jissaħħaħ. Nemmen illi illum nafu ġara bil-beħ tal-passaporti sar ċertu ġid, anzi jiena irrid nara li fejn sar tajjeb fil-beħ tal-passaporti inkabbar fuqu. B'hekk fl-istess ħin din il-kwistjoni kompli twessa iżjed ixquq fl-oppożizzjoni u dan mhux biss bejn fazzjoni u oħra iżda wkoll fih dan l-istess fazzjonijiet infushom.